Viktor Drakomanski ta' 36 sena mill-Maċedonja ta' fuq residenti ta' Sliema inżamm arrestat wara li tressaq il-qorti akkużat bil-qtil doppju f'ta' Sliema. Drakomanski huwa t-tieni suspettat b'rabta mal-qtil ta' Dr. Christian Pandolfino u Ivor Maciejowski. Fl-awla Drakomanski der liebes flok u qal sitta tracksuit u qal li ma jaħdimx. Huwa wieġeb mhux ħati. L-ispettur James Grech qal li Drakomanski ġie arrestat l-4 filgħaxija. Għalli l-ewwel ġie arrestat Daniel Muka u wara l-pulizija ngħatat informazzjoni li wieħed mit-3 persuni li deru fil-filmati elevati mill-kameras tas-sigurtà kien Viktor Drakomanski. Il-pulizija marru biex jarrestaw lil Drakomanski fir-residenza tiegħu, iżda sabu raġel ieħor li qalilhom li jinsab f'lukanda bl-isem ta' Blue Bay fil-Gżira. L-ispettur James Grech għalli meta nduna bil-preżenza tal-pulizija fil-lukanda prova jaħrab mit-tieqa tal-kamra, iżda ġie arrestat ftit wara mill-pulizija. Quddiem il-Maġistrat Viktor Asha, l-ispetturi James Grech u Colin Sheldon akkużawh bl-istess akkużi li ġie mixli bihom jum qabel l-Albaniż Daniel Muka. Akkużawh ukoll b'serq ta' ġojellerija mingħand il-vittmi, għamel użu minn karozza misruqa, ikkommetta serq ta' pjanċi u li kellu fil-pussess tiegħu arma mingħajr il-permess tal-Kummissarju tal-Pulizija. Drakomanski ġie eskortat mill-Pulizija lejn il-faċilità korrettiva ta' Kordin.